Il-pandemija ħalliet iż-żewġ vittmi oħra kif fl-aħħar sigħat raġel ta' 52 sena u ieħor ta' 78 sena mietu kaġuni tal-COVID-19. L-ammont ta' mwiet kaġun tal-imxija u dak ta' 479. Bejn is-sibt u l-ħadd kellna 747 każ ġdid, bl-ammont ta' każijiet attivi issa telal dak ta' 12,688. Minnaħa l-oħra l-kemm baqa' mhux jittieħed swab test ta' konferma, il-Ministeru tas-Saħħa ħabbar fuq Facebook li fiqu 279 persuna oħra. Kawża tal-pandemija bħalissa hemm 110 persuni rikoverati fl-isptar Mater Dei, fosthom 7 li jinsabu fit-taqsima tal-kura intensiva. Dan ifisser li fl-aħħar sigħat kien hemm żieda ta' 11 il-persuna fl-isptar Mater Dei filwaqt li n-numru ta' persuni fl-ITU baqa' l-istess. Sa dan it-tant fl-aħħar sigħat komplew l-ilmenti dwar id-dewmien l-appuntamenti tal-swab test dan kif ħafna persuni li jagħmlu kuntatt ma' Net News spjegaw li nataw appuntament saħansitra ġimgħa jew anki 10 ijiem wara. Oħrajn qed jikkummentaw anke fuq il-midja soċjali dwar id-dewmien biex it-telefonati tagħhom il-linja 111 tkun imwieġba. Bħud saħansitra qed juru li anki damu sija jew aktar fuq il-linja. Min-naħa tagħhom anki l-esperti u l-ħaddiema tas-settur mediku qed jisqu li qed tiżdied il-pressjoni fuqhom tant li bilkemm qed ilaħqu mal-pazjenti kollha rikoverati fl-isptar. Fl-aħħar sigħat infatti komplew jitkellmu magħna qatt ta' spiżjara li tkellmu ma' Net News fejn qalulna li se jkollhom jagħlqu l-ispiżeriji tagħhom minħabba li spiċċaw fi kwarantina jew pożittivi għal COVID. Dan kollu ikompli jitfa' pis fuq is-settur tas-saħħa. Dan kif qed ikun antiċipat li issa n-nies se jkunu qed jikkonkorru aktar għall-isptar biex jixtru jew jieħdu l-aktar servizzi bażiċi.